Mela, qabel xejn nibda billi insellem lil Milanisti, Juventini u haters li żgur mhux forsi qegħdin jaraw dan il-video. Merħba fiċ-channel ta' YouTube ta' Antonello Sports Blog. Nispera biss li dan ma jkunx l-unika video li taraw li tibdew issegwu l-videos tiegħi regolarment, għaldaqstant tinsewx tafsu subscribe. Mill-bqija Sevilla 3 Inter 2 logħba illi tista' tgħid iddur fuq bniedem wieħed. Romelu Lukaku l-ewwel fetaħ l-iskor wara ftit minuti minn penalty, tilef fit-tieni taqsima il-ballun deċiżiv fit-2-2 u ftit wara xellef ġewwa dak l-autogol illi l-ballun ta' Lucas Castro illi permezz tiegħu Sevilla rebħu t-tazza. Namlu l-affarijiet ċari minn issa, Sevilla rebħu t-tazza b'mod meritat u fil-faġġara dak illi kont qed naħseb li kien se jiġri. L-esperjenza ta' Sevilla fit-tazzi kienet id-differenza, speċjalment f'din it-tazza li rebħu 6 darbiet f'dal aħħar 16-il sena. U ħarġet in-nuqqas ta' esperjenza li Inter għandna nuqqas ta' esperjenza li ġa kont qed nargumenta fuqha iżda mhux kulħadd sfortunatament bdejjem minni fiha. M'hemmx tagħmel, id-diżappunt huwa kbir ħafna ħbib tiegħi. Logħba illi ma rajtx l-Inter li rajt pereżempju nhar it-tnejn li għadda jew mal-Getafe. We were always second best. Fil-fatt ftit huma l-plejers illi nista' nsalva minn din il-logħba fl-opinjoni tiegħi. Godin qed jiġini f'rasi, għamel gowl importanti ħafna. Lautaro li għamel li seta' sakemm għamel dak l-żball Lukaku wkoll. M'hemm xi tgħid iżjed. Bażikament wieħed jittama issa illi il-ballun huwa f'saqaj Marotta. Nemmen biċċar li d-direttorja jaf x'għandu jagħmel biex isaħħaħ l-iskwadra. Iġib il-plejers li hemm bżonn fosthom xellugi, plejer fuq ix-xellug, fosthom Vici Lukaku, żgur midfielder minn flok Gagliardini illi m'għandux post fit-tim tal-Inter jew f'Inter futura li tiġġieled għall-iskudetto li s-sena d-dieħla għal minimum requirement. Naħseb li dawk. Biss minkejja kollox staġun jien xorta nqisu bħala pożittiv. Ġejna t-tieni, kwalifikajna kom the Champions League, wasalna fil-finali tal-Europa League, finalisti tal-UEFA, voldiri m'għandux għalfejn kolli regrets mill-tim u mill-players. Issa prattikament kollox fidejn Zhang u fidejn Marotta biex jarmawlna tim illi permezz tiegħu nkunu nistgħu nerġgħu nġibu lura l-iskudetto lura lejn l-Italja. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik. Like fuq il-paġna ta' Facebook tagħna ta' Antonello Sports Blog, klik. Fuq Twitch ukoll għal live gaming sessions, klik. Nfakum ukoll fil-paġna tal-kollaboraturi tagħna ejja.com u Velocity Sports Racing. Mill-bqija nagħlaq b'din il-frażi. Nel bene e nel male
Tifiamo per sempre per l-internazzjonali. Ħudu ħsieb.